Kif tkompli tbaqbaq il-kontroversja dwar l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fit-tmexxija tal-Parlament Ewropew, l-avukat tal-Viċi President tal-Parlament Ewropew, il-Griega Eva Kaili, li qed taffaċċja akkużi serji ta' korruzzjoni, qal li l-Qatar ma kellux għalfejn ixaħħama għax kienet qed timplementa pjan usa tal-Unjoni Ewropea u kienet qed tingħata l-ordnijiet mill-President tal-Parlament Roberta Metsola. Dan ħabbru il-portal awtorevoli tal-aħbarijiet Euractiv li rapporta li l-uffiċċju ta' Metsola minħati ipprova jiddefendija billi qal li Metsola lil viċi President tagħha ta' tastruzzjonijiet fuq kif tirrappreżenta l-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew u xejn aktar. Iżda l-avukat ta' Kaili, Mikalis Dimitrakopoulos, qal li l-Qatar ma kellux għalfejn ixaħħam lis-Sinjura Kaili għax jamarret il-Qatar bħala rappreżentanta tal-Parlament Ewropew u d-diskorsi u l-intervisti li tagħhom wara li kien hemm qbil u ordni min-naħa tal-President Roberta Metsola. Filwaqt li sostna li Kaili ma ħadet l-ebda inizjattiva u ma kellha l-ebda aġenda qal li hemm id-dokumenti li jippruvaw dan. Kien nhar il-ġimgħa li għadda meta Kaili u s-seħeb tagħha flimkien ma' ex-deputat parlamentari Ewropew ġew arrestati mill-Pulizija Belġjana fuq suspetti ta' korruzzjoni. Il-Prim Ministru tal-Belġu Alexander De Croo ikkumenta li apparentament il-Ġustizzja Belġjana qed tagħmel dak li falla milli jagħmel il-Parlament Ewropew. U għażiet jgħid li l-Parlament Ewropew għandu ħafna mezzi kif jirregola lilu nnifsu, iżda apparentament is-sistema ma kienx biżżejjed. Minħati hawn il-ġurnal Politico irrapporta li d-diskors li għamlet il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola huwa wieħed ta' tħassib għaliex qed tipprova titfa' il-ħtija band oħra. Il-Politico kiteb li Metsola tippreferi li dan il-każ qisu bħala problema tantil barrani minflok bħala problema bin-nuqqas ta' kontrolli interni u trasparenza fil-Parlament innifsu. Meta rimarka kif il-Buro tal-Parlament Ewropew jaħdem b'mod sigriet, il-Politico fakkar li l-Viċi President tal-Parlament Ewropew li ġiet arrestata brabta ma' korruzzjoni, Eva Kaili, marret barra minn triqita biex ftit xhur ilu toġob lil Roberta Metsola. Fil-fatt, meta f'nofs kontroversja sħiħa, Metsola ridet taħtar iċ-Chief of Staff tagħha bħala Segretarju Ġenerali tal-Parlament Ewropew, Kaili ma mxitx mal-linja tal-partit tagħha u votat għal kandidat ta' Metsola. Il-Politika rrapporta dwar dan fil-waqt li qal li l-istess buro ħoloq pożizzjonijiet amministrativi ġodda fil-Parlament biex iqassamhom fost mexxejja politiċi li appoġġjaw lil Metsola.